Il-Prim Ministru Joseph Muscat jinsab taħt investigazzjoni mill-Kummissarju għall-Istandards parlamentari George Hisler. Dan wara li l-mexxej Laburista nkixef li rċieva 3 fliexken imbit bħala rigal għal eluq snilu. L-imbit li l-valur tiegħu jaqbes il-5,000 euro ingħata lilu minn negozjant Jorgen Fenek li jinsab akkużat kompliċità fl-assassinju tal-ġurnalista Defni Caruana Galizja. Muscat kien stieden lil Fenek għal riċeviment esklusiv fil-palazz tal-Girgenti li għalih kienu mistiedna biss ftit nies. Madankollu l-mexxej Laburista dejjem ħeba li kellu din ir-relazzjoni hekk mill-qrib ma' Jorgen Fenek. Fl-aħħar jiem Joseph Muscat inkixef ukoll li l-istess Jorgen Fenek ta' ħarloġġ li l-valur tiegħu oriġinarjament kien jiswa aktar minn 20,000 euro. Minn dak iż-żmien il-valur tiegħu żdied sew. Mhux esklus l-investigazzjoni tal-Kummissarju għall-Istandards George Hisler testendi wkoll fuq rigali oħra li l-Prim Ministru setaħħa matul iż-żmien li kien fil-poter. Al kuntrarju jkompli jispikka s-silenzju assolut tal-Pulizija ta' Malta, il-korp s'issa njora talba formali mill-Grupp Repubblika biex Muscat ikun investigat fuq l-arloġġ lussuż li żamm għalih. Biex jagħti xturu fl-aħħar jiem Muscat mhux talli ma ċaħadx li ħadan ir-rigal, anzi prova jimplika li persuni oħra ħadu arloġġ simili. Fost dawn implika li n-negozjatur ewlieni għadħul ta' pajjiżna fl-Unjoni Ewropea Richard Kakija Caruana, l-eks Kummissarju Malti għall-Unjoni Ewropea Joe Borg u l-eks Prim Ministri Edi Fenek Adami u Lorenz Gonzi. Iżda Muscat inqabad jikdeb f'kull wieħed minn dawn il-każi.